Sakemm il-coronavirus ikun għadu qed jiġi trasmess lokalment, ikun diffiċli nitkellmu fuq meta se nirritornaw għan-normali. Kliem is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawci, waqt li preżentat il-bulettin mediku biex taġġorna bl-aħħar żviluppi dwar il-coronavirus f'Malta. Fil-fatt, qalet li ċifra tal-persuni li riżultaw pożittiv sissa f'pajjiżna tara 384 wara li fl-aħħar 24 siegħa irriżultaw 6 każi ġodda. Saħqet li minkejja li żieda waħda żgħira, il-pubbliku xorta jrid jibqa' attent għax f'ħafna mill-każijiet għadu mhux ċar x'kien is-sors tal-virus. Dan ifisser li meta inti ikollok każijiet li ma tidentifikax eżatt minn fejn ikun ġie il-mikrobu, hemmhekk ifisser li jkun hemm trasmissjoni lokali fil-komunità. Il-Professur Gawci komplit li l-każi ġodda riżultaw minn 1008 swab tests li saru fl-aħħar sigħat. Bl-ammont totali ta' testijiet issa tela l 18,065. Il-każi l-ġodda kienu kollha trasmessi lokalment. Norveġiża ta' 40 sena li tgħix Malta li minn meta ħasset is-sintomi kienet qed taħdem mid-dar. Nepalis ta' 34 sena u li jgħix Malta jaħdem fil-komunità u ma hu bl-ebda mod relatat mal-każi li riżultaw fiċ-ċentru miftuħ ta' Alfar. Kien innotat li dan ir-raġel kien wieħed minn 10 persuni li jgħixu fl-istess residenza. Malti ta' 59 sena, Malti ta' 32 sena u Malti ieħor ta' 34 sena. U każ ieħor u ta' Marokkin, residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Alfar li riżulta pożittiv għal-virus minn fost l-immigranti li ġew ittestjati s-sibt li għadda. Sa dan it-tant, mistoqsija direttament minn Net News, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ippruvat tindirizza dubji ta' ħafna dwar jekk bħala pajjiż aħniex noqorbu lejn in-normalità jew il-ħajja li konna ngħixu qabel. Dwar dan, isostniet li f'dan l-istadju l-awtoritajiet tas-saħħa ma jistgħux ikunu f'pożizzjoni li jipproġettaw xi perjodu partikolari għal dan la darba l-virus għadu qed jinxteret lokalment. Importanti li nifmu li rridu nkunu kollha flimkien biex nkun nistgħu naslu għan-normal. Il-fatt li inti ikollok l-R factor, ġifier kemm il-darba inti jkollok nies li qed jitrasmettuha minn persuna għall-oħra li jaqbes il-wan ikun għadu kmieni wisq biex aħna nkun nistgħu nibdew morru lura għan-normal. Ikun biss meta aħna nibdew naraw li każijiet tagħna vera qegħdin jonqsu, li kull każ li jkollna aħna nkun nistgħu naraw li ikun kontrollat u inti tara eżatt fejn ikun ġie u inti tibda tara li t-trasmissjoni lokali tibda nieqsa. Il-Professur Gawci spjegat ukoll li dawk li jsofru bl-ażma u jikkontrollawha bl-użu ta' inhalers biss ma jaqgħux fil-lista ta' persuni vulnerabbli. Madankollu dawk li jkollhom bżonn l-użu regolari ta' steroids jaqgħu f'din il-kategorija la darba ma jkollhomx daqshekk kontroll tal-kundizzjoni tagħhom.